Nselmilkom.
Iltqajna għal dan ir-rendikont dwar il-COVID u s-sitwazzjoni li għandna f'Malta. Tajb ngħidu li bħalissa il-focus tagħna huwa fuq il-tilqim tal-COVID fil-waqt li nkomplu wkoll nieħdu ħsieb dawk il-każijiet u l-kontrolli li għandna fil-post. L-istrateġija tat-tilqim hija bħalissa iffokata fuq dawk in-nies l-iktar li għandhom bżonn jieħdu din it-tilqima biex aħna nipproteġu l-iktar lin-nies li huma l-iktar vulnerabbli u propju wkoll dawk in-nies li jaħdmu fi settings kliniċi. Allura bħalissa aħna għaddejjin bit-tilqim għal dawk in-nies li jaħdmu f'postijiet kliniċi bħall-isptarijiet, primary care, kemm dawk li huma tal-gvern kif ukoll dawk tal-privat. Għaddejjin ukoll bit-tilqim fid-djar tal-anzjani u anke kemm dawk li huma tal-privat kif ukoll dawk li huma tal-gvern. U wkoll għaddejjin bit-tilqim ta' dawk in-nies li jaħdmu f'dawn id-djar ukoll biex inkun nistgħu nipproteġuhom. Propju mill-bieraħ ukoll aħna bdejna nlaqmu l dawk l-anzjani li jgħixu fil-komunità li għandhom il fuq minn 85 sena. U dalwaqt ukoll ħanibdew ukoll bil-kampanja tagħna dawk in-nies li propju huma ma jistgħux joħorġu mid-dar biex nikkomunikaw magħkom biex propju aħna nkun nistgħu niġu għandkom u wkoll nagħtukom it-tilqim il dawk in-nies li għandhom il fuq minn 85 sena. Aħna ħdimna bil-għaqal ħafna f'din il-kampanja fejn aħna rajna li dak it-tilqim li jkun qed jiġi propju kif kien ordnat u ġej mill-Unjoni Ewropea kont l-allokazzjonijiet li qed ikollna kull nhar ta' tnejn, aħna rajna li dawk nofruhom it-tilqim skont l-istrateġija tagħna. U dejjem aħna qegħdin inżommu nofs l-istokk propju ħalli aħna nkun nistgħu nagħtu it-tieni doża. Għaliex niftakru li huwa importanti ħafna li persuna jieħu l-istess tilqima. U allura bħalma qegħdin naraw hawnhekk sa mill-bidu li bdejna propju bit-tilqim aħna għandna n-numru ta' tilqim li qegħdin nagħtu li dejjem qiegħed jiżdied. Infatti sa 28 ta' Diċembru aħna konna tajna 130 doża, sal-4 ta' Jannar komplejna nżidu u hemmhekk tajna 1940. Sal-11 ta' Jannar aħna tajna 4,870, sal-15 ta' Jannar tajna 9,496 propju llum u propju qegħdin nistennew bil-projections li għandna li sa nhar it-tnejn 18 ta' Jannar aħna ħankunu tajna 13,200 doses. Dawn huma propju dawk id-dożi kollha li aħna qegħdin nirċievu biex bħalma taraw bdejna bil-mod biex aħna nkunu żgur li aħna nkunu qegħdin nimxu bil-proċessi propju kif il-kumpaniji qegħdin jafżawna. Niftakru wkoll li f'dan it-tilqim irid ikun hemm il-composition ta' din it-tilqima fejn inti tkun qed titħallat it-tilqima u mbagħad tingħata waħda waħda lill-pazjenti. U allura aħna mxejna bil-mod il-mod, però issa għandna l-kapaċità wkoll bħala training ta' nies u nies li qegħdin jagħtu ħalli propju dak it-tilqim propju li jkun qed jaslilna nhar ta' tnejn aħna nerfgħu nofsu biex nkun nistgħu nerfgħuh għal dik il-persuni li jkunu qegħdin jieħdu tieni doża u l-komplement kollu nkunu propju qegħdin nagħtawh lil dawk in-nies bl-appuntamenti li nkunu qegħdin intukom. U jekk tħares naqra xi jfissru dawn l-ammonti ta' vaccines li aħna qegħdin nagħtu f'rigward tal-popolazzjoni, din naraw li aħna għandna coverage li huwa tajjeb fejn propju fil-28 ta' Diċembru bil-ftit li kien għadna bdejna nagħtu kellna diġà 0.03% tal-population li huma covered, sa l-4 ta' Jannar kellna 0.38, sa l-11 ta' Jannar kellna 0.95% coverage, sal-lum ħajkolna 1.85% coverage u propju bil-projections li għamilna sa nhar it-tnejn ħajkolna 2.57 coverage tal-popolazzjoni tajba li għadna bidu, għadna ftit ġimgħat propju f'din il-kampanja u allura huwa coverage li huwa tajjeb.
Fakkarkom ukoll li kien hemm ukoll xi news fil-medja, propju anke dalodu kien hemm fil-Euronews fejn in-numri li kienu ġew ippubblikati minn ċertu Euronews u anke mezzi oħrajn propju ma kienux korretti, però aħna komunikajna magħhom tajnihom il-figuri li propju kienu korretti u huma ikkorriġewhom ukoll. U allura aħna ħankunu qegħdin nagħtukom dawn ir-rendikonti ta' x'qed jiġri bid-dożi tal-vaccines li qegħdin nagħtu propju kull bulletin nkun nista' nagħtikom dawn id-dettalji, però wkoll fl-infografik li noħorġu ta' kuljum fuq il-Facebook Saħħa aħna jkun hemm ukoll id-dożi li ħankunu qegħdin jingħataw ukoll. Ġifier nibdew b'dan l-infografik propju minn nhar it-tnejn li ġej ikun hemm id-dettalji hemmhekk ukoll. Nfakkarkom ukoll x'qed jiġri bil-testijiet tagħna għaliex aħna bqajna għaddejjin nittestjaw u anka biex naqbdu l-każijiet kemm jista' jkun malajr. U allura mit-testijiet li saru il-bieraħ, infatti il-bieraħ saru 3602, sibna 193 cases li huma ġodda u allura t-total ta' każijiet huwa ta' 15,272. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ 143 u allura total recoveries li kellna kien ta' 12,393. Kellna persuna li mietet kmieni dal-għodu u din allura it-total ta' mwiet huwa ta' 236. U t-total ta' każi attivi li għandna bħalissa huwa ta' 2,643. U kif qedtilkom minn nhar it-tnejn f'din l-infografik li qegħdin ilkom tarawha ta' kuljum fuq il-paġna tal-Facebook Saħħa, barra minn dawn il-figuri ħanibdew ukoll intukom ta' kuljum l-ammont ta' dożi ta' tilqim li nkunu qegħdin nagħtu. Palmettilkom dal-għodu sfortunatament kellna anzjana mara ta' 89 sena li mietet waqt li kienet pożittiva għal COVID fl-Isptar Mater Dei. L-ewwel test pożittiv ta' din il-mara ħareġ fl-4 ta' Jannar u ħallitna kmieni dal-għodu. Kondoljanza lill-qraba u ħbib ta' din il-persuna. Kien ħarsu lejn is-sitwazzjoni tal-isptarijiet tagħna. Fl-ITU għanna 16 persuna, fl-Infectious Disease Unit għanna 7 persuni, Mater Dei wards oħrajn 35 persuna, Boffa 9, St. Thomas 10 persuni, Caring Grek għanna persuna waħda, Good Samaritan għanna 62 persuna, Mount Carmel għanna 3 persuni u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għanna 8 persuni. Dawn kollha huma persuni li qegħdin jiġu rikoverati fl-isptar kemm minnhom li għandhom bżonn kura għal kondizzjoni tagħhom imma mbagħad ukoll hemm numru tagħhom li qegħdin jinżammu fl-isptarijiet minħabba iżolazzjoni. Palma kien mistenni wkoll it-total ta' każijiet li għandna issa l-kumulattiv baqa' jiżdied u jekk inħarsu naqra x'qed jiġri rajna li dan kellna il-wave li wara il-miliet propju reġa' żdiedu n-numru ta' każijiet. Propju kif kien mistenni, appellajna u għamilna l-appelli tagħna, però xorta sibna li kien hemm numru ta' clusters li kienu qed jiġru u nies li qegħdin iltaqgħu flimkien u allura numru ta' każijiet żdiedu. Infatti, jekk inħarsu naqra lejn il-7-day moving average, naraw li din l-aħħar ġimgħa kellna 7-day moving average ta' 186. Ġifi bħala medja kien qed ikollna 186 cases wieħed ieħor kuljum. Sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani għad kellna ftit każijiet bħalma qegħdin taraw, però din l-aħħar ġimgħa naqsu n-numru ta' każijiet u anke issa li aħna għandna rollout fid-djar tal-anzjani kollha, allura anke bl-ewwel doża hemmhekk aħna qegħdin inħarsu iktar il qudiem biex propju wara li nagħtaw tieni doża wkoll hemmhekk ukollna dawn in-nies li huma wkoll protetti. U kien għalhekk li meta tħares lejn din il-figura li qegħdin naraw qudiemna n-numru ta' każijiet li kellna fid-djar tal-anzjani li żammejnihom kemm nistgħu permezz ta' mezzi ta' mitigazzjoni kemm nistgħu baxxi, però hemmhekk aħna rajna li xorta kien hemm dal-każijiet u allura kien il-focus tagħna propju bħala priorità għat-tilqim. Fil-komunità qegħdin taraw li hawnhekk għandna numru sostanzjali mill-każijiet li qed ikollna li ġew mill-households fejn aħna kellna numru ta' nies li iltaqgħu ma' xulxin
kemm fil-festi tal-Milied kif ukoll fil-festi tan-New Year u għadna qegħdin naraw dawn il-clusters li huma relatati ma' propju dawn il-festi. Kellna nies li iltaqgħu mill-clusters, kellna nies li iltaqgħu fid-djar tagħhom, nies li kienu barra il-household u hemmhekk kollok persuni li jkunu affettwati u jinfettaw il-ħaddieħor. Kellna nies oħrajn li morru postijiet oħra tal-Kirik kemm Malta kif ukoll Għawdex biex iltaqgħu hemmhekk u allura kellna numru ta' clusters hemmhekk ukoll. Fuq il-workplace ukoll kellna numru ta' clusters u anka gatherings oħrajn u anka postijiet ta' direct contact. Ġi hawnhekk qegħdin naraw ix-xenarju fejn huwa ċar ħafna li meta jkun hemm il-festi nies jiltaqgħu ma' xulxin ħanaraw l-spikes fin-numri tagħna. U l-konsekwenzi jkunu fuq in-nies li jiġu affettwati u iktar dawk in-nies li huma jista' jkollhom komplikazzjonijiet jiġu affettwati għaliex imbagħad ikollok nies li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar u anke jkollok konsegwenzi oħrajn. U allura nerġgħu nibqgħu nappellaw lill-pubbliku biex nafu kif tinfirex din il-marda ejja nżommu ma' dawk in-nies tal-household tagħna ħalli nkun nistgħu nevitaw iktar każijiet. Każijiet attivi reġgħu telgħu issa il fuq għaliex huwa rifless ċar ħafna fin-numru ta' każijiet li jkollna u anke Għawdex min-numru total ta' każijiet li għandna attivi għandna 114 cases li huma minn Għawdex. Jekk naraw naqra x'kienu l-etajiet tal-każijiet li kellna din il-ġimgħa naraw li l-maġġor parti tagħhom kienu etajiet bejn 25 u 34 sena li dawn huma l-maġġor parti grupp li propju qed jagħmel drive tal-każijiet li qed ikollna fil-komunità. U allura l-appelli għal dawn il-gruppi wkoll joħorġu minn hemm. U jekk inqablu x'qed jiġri din il-ġimgħa meta nqablu mal ġimgħa ta' qabel l-istess qegħdin naraw li l-ikbar peaks żdiedet f'dan l-age group. U allura importanti li f'kwalinkwa età noqogħdu attenti, però hija ovvja minn fejn qegħdin jiġu driven dawn il-każijiet li qed ikollna. U jekk inħarsu lejn l-average age li kellna din il-ġimgħa kien ta' 39 sena. In-numru ta' każijiet il-ġimgħa kien minn l-aħħar bulletin kellna 6 każijiet li taraw bħalissa kellna nuqqas tal-imwiet, però rridu niftakru li dan ikun rifless numru ta' ġimgħat wara li inti jkollok in-numru ta' każijiet. Veda qed ikun rifless dak iż-żmien meta aħna konna nżilna fil-każijiet. U allura rridu noqogħdu attenti għaliex ir-rifless ta' dawn in-numri li għandna llum ħajkunu iktar tard fil-ġimgħat li ġejjin. U għalhekk aħna dejjem preparati l-isptar tagħna biex aħna nkun nistgħu nibqgħu nofru sodda il-kull min propju għandu bżonn u l-kura kollha li għandu bżonn. Fatti dawn is-6 każijiet li kellna persuna ta' età bejn 60 u 69 sena, kellna persuna bejn 70 u 79 sena, żewġ persuni bejn 80 u 89 sena u persuna il fuq minn 90 sena. L-etajiet ta' nies li jmutu għadna l-istess f'dak l-age group bejn 75 to 84 li huwa peak u l-iktar li kellna mwiet dejjem baqa' iktar fl-anzjani. Fakkarkom fit-testijiet. Avvolja bħalissa għandna għaddej ir-rollout tat-tilqim, però bħalma rajtu l-popolazzjoni li ġiet imlaqma hija bil-mod qiegħda tiżdied, però mhux se taffettwa għalissa dawn in-numri. Allura importanti li kull min ikollu xi sintomi ħajkun qiegħed iċemplinna biex aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-tests u aħna t-testijiet il-ħabs tagħna qegħdin hemmhekk biex joffru dawn it-testijiet u għandna testijiet li dejjem numri għoljin ta' testijiet li qed nagħmlu kuljum propju kemm hawn Malta kif ukoll bħalma qegħdin taraw hawnhekk ukoll f'Għawdex. Fakkarkom tallimna ħafna dawn ix-xhur kollha ta' din il-pandemija x'kif aħna nistgħu innaqsu l-firxa ta' dan il-virus. U dawn il-miżuri rridu jibqgħu hemmhekk għaliex huma l-miżuri kif nistgħu nikkontrollaw kemm ta' prevenzjoni bil-distanza minn persuna għall-oħra, il-ħasil tal-idejn u anka l-użu tal-face masks nafu li affettwaw kemm il-COVID kif ukoll mart ieħor. Infatti jekk tħares lejn in-numru ta' każijiet li kellna tal-influenza kienu vera ftit u anka hemmhekk tara l-impatt ukoll fuq il-saħħa tal-persuni.
Nafu li hemm ħafna pajjiżi li għandhom rati ħafna iktar għoljin minn ta' Malta, infatti jekk tħares lejn pajjiżi għandhom positivity rate li hija għolja bħal Ġermanja u postijiet oħrajn, u l-Ingilterra aħna naraw li aħna rridu nqogħdu attenti wkoll minn dawk in-nies li ġejjin minn barra minn Malta, u allura aħna għaddejjin ukoll bit-testijiet tagħna fl-ajruport u għad hemm il-liġi li tikklassifika dawk il-countries li huma fuq amber fejn in-nies jistaw jiġu Malta, però jridu jagħmlu t-test minn qabel jiġu inkella nagħmluhom it-test propju kif jaslu għandna l-ajruport. Hemmhekk għandna is-setup apposta. Fatti, jekk inħarsu naqra lejn data naraw li din l-aħħar ġimgħa mis-7 ta' propju Jannar sa 13 aħna għamilna 1622 tests li minn dawn sibna 11 li kienu pożittivi. U dawn kienu minn diversi pajjiżi, fosthom Turkija, Hungary, l-Italja, Franza u l-Ġermanja wkoll fejn kellna numru ta' każijiet. Infakkarkom li mill-Ingilterra dan huwa classified bħala red u huma biss dawk in-nies li huma Maltin li nqabdu barra jew inkella dawk li għandhom residenza Maltija li propju jistgħu jiġu għaw Malta jew inkella essential workers li huma klassifikati on a one-to-one basis. Fakkarkom, jekk għand iżviluppaw xi sintomi li għandna numru ta' nies li għandhom is-sintomi bħalissa u qegħdin iċemplu, importanti li ċemplu mill-ewwel ħalli aħna nagħtukom dan it-test propju jew iċċemplu inkella tistgħu tibbukjaw ukoll fuq il-website fuq govittest.gov.mt kif tibbukjaw tagħtu d-dettalji tagħkom inkun nistgħu nċemplulkom mill-ewwel u nalertjawkom ukoll meta huwa l-appuntament tagħkom ħalli tiġu għat-testijiet f'wieħed mill-ħabs tagħna. L-użu tal-contact tracing app huwa importanti ħafna, xorta għadu importanti għaliex tista' jekk tkollok kuntatt ma' persuna forsi dak il-persuna ma jiftakarx li kellu kuntatt miegħek allura permezz tal-app inti tkun tista' tiġi notifikat ukoll. Infatti bħala downloads kellna 91,215 li hija kważi 19% tal-popolazzjoni tagħna u minn dawn aħna tajna 505 codes lil persuni li kienu pożittivi u mill-analiżi tagħna sibna li kien hemm 305 persuni li propju daħlu l-code allura jkun ħareġ propju l-alert lil persuni li kienu f'kuntatt. Jekk inħarsu naqra lejn countries oħrajn li għandhom ukoll dan il-contact tracing app, bażikament naraw li minn dawk li qegħdin jirrapportaw il-figuri tagħhom aħna qegħdin it-tieni post f'Malta li l-iktar kien hemm persuni li propju daħlu il-kod tagħhom bħala pożittivi u mbagħad ikun qed joħroġ il-messaġġ li dawk in-nies li kienu f'kuntatt. Allura nappellalkom biex nibqgħu nużaw din l-app kemm minn ma downloadja ħiex jiddownloadja imma anke dawk in-nies li huma pożittivi propju importanti li ddaħlu din l-app. Ringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom. Message in English. Good afternoon, everyone. Welcome to this medical bulletin on COVID. I'd like to remind you that we are currently moving well with the vaccination strategy, whereby currently we are vaccinating people who work within the clinical settings, both in the public and the private sector. We are also vaccinating people, residents who live in old people's homes, and also the workers who work with them. And also, we have sent letters to those people who are aged over 85, and these people have been started to be vaccinated as from yesterday. We will also be sending a letter to those people who actually are homebound so that we will be able to come and actually vaccinate you within your own home. It is very important to all those people who have received the letter to come to the centers we have offered you the vaccination, to come on time. It is important that you come on time because we have scheduled a time specifically for you to come and get vaccinated. It is very important also to understand that this is a vaccine which is being administered to those people who are most at risk at the present time. We are progressing well with the uptake of the vaccine, and in fact, we are providing the vaccination to all those people within these categories, and up to the 28th of December, we had vaccinated 130 people. On the 4th of January, we vaccinated 1,940. Up to the 11th of January, vaccinated
4,870. Up to today, we'll be vaccinating 9,496, and the projected up to next Monday is 13,200. We started with slowly vaccinating the public. However, as we progressed, we increased our vaccination program to offer all these vaccines to the people. In fact, we also have kept aside the second dose of the vaccination to people. So we are actually using half of the vaccines that we have so that we make sure that the second dose is available for the people. In fact, as from next Sunday, we will be starting vaccinating with the second dose the people who took it last time. And if you project these to the percentage of the population who have actually been vaccinated, we see that up to the 28th of December, we had 0.03% of the population vaccinated. Up to the 4th of November, we had 0.38% of the population vaccinated. Up to the 11th of January, we had 0.95% of our population vaccinated. Up to today, we will have 1.85% of the population vaccinated, and the projected for next Monday is 2.57% of the population, which is a very good uptake, considering that we are in the very early days of the vaccination. Yesterday, we had 3,602 tests carried out, and of these, we had 193 new cases, so the total number of cases is 15,272. We also had 143 persons who recovered, so the total number of recoveries is 12,393. Yes, this morning we had a death in an elderly lady, so the total number of deaths is 236, and the active number of cases is 2,643. As you can see, we are progressing with our vaccination and continuing with protection of the public by identification of the cases at an early stage, isolation, doing the contact tracing, and also ensuring that the mitigation measures are in place. So I encourage everyone to heed to the mitigation and prevention measures, and for those people who have been invited to take the vaccination, come for your vaccination on time so that we can be able to offer you this vaccination. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Good afternoon, Professor Gauci. Laura Kalea from Malta today. I know you explained a little bit in detail about the vaccination rollout, but there is a perception among the community that the rollout is slow. Can you explain to us a bit more in detail so that people can understand the timeline and why it's not more advanced? I know that there are different processes, including the thawing of the doses and the reconstitution. Is that why not more people have been vaccinated? And can you also explain to us how the approval of the AstraZeneca vaccine will speed up the inoculation timeline? And also, has the South African variant been detected in Malta? Thank you. Okay, so kif spiegajt, mela, aħna bdew jiġuna il-vaccines propju mill-bidunet, propju l-ewwel vaccines waslu propju l-għada tal-miliet fis-26 ta' Deċembru. U aħna kellna kollox preparat biex aħna nkun nistgħu nibdew nagħmlu r-rollout mill-ewwel. Però aħna għadna attenti ħafna. Għadna attenti għaliex għalina kull fjala ta' dawn it-tilqim tiswa ħafna iktar mid-deb għaliex dawn huma tilqim li propju ħajsalvaw ħafna ħajjiet. U allura għadna attenti ħafna biex aħna nimxu mal-proċessi kollha propju kif ukoll il-kumpanija tkun qiegħda tigwidana. Fatti, tajb infehmu li dawn il-fjali ta' dawn it-tilqim jiġu ġa fjali li ġa fihom ikun hemm it-trab. Allura hemmhekk inti trid titfa' sejlajn li huwa taħlita ta' ilma bil-meħ li ekwivalenti għal bilanċ tal-ġisem tagħna, hemmhekk titħallat u mbagħad minn dawn nkunu qegħdin noħorġu id-dożi tal-vaccines li propju mbagħad nkunu qegħdin nagħtuhom lill-persuni. Tajb ukoll li aħna nsemmu li aħna għadna attenti ħafna f'dan il-proċess tat-taħlit tat-tilqim dak li ngħidulu reconstitution, anka li dan qed isir propju minn nies li diġà ġew imħarġa, ħalli aħna nkunu żgur li dan qegħdin jiġu kif propju suppost u anka kif indikat mill-manufattura. Palma qegħdin taraw dejjem bil-mod bdejna nżidu n-numri ta' dożi li aħna qegħdin nagħtu u issa qegħdin fi stadju li kif nhar ta' tnejn jiġu it-tilqim sa tnejn ta' wara aħna nkunu użajna dak it-tilqim kollu
Però nkunu ħallejna nofsom aside biex dawn ikunu merfuwajn għal dawk il-persuni li propju jkunu ħadu dik it-tilqima ħalli tleġġimat wara li jiġu ikunu qegħdin isibu din it-tilqima. Aħna ma ħadna l-ebda sogri, aħna ridna nkun żgur li inti li ġejt tieħu t-tilqima llum tleġġimat oħra hemm dik it-tilqima lesta għalik fil-friża biex nerfawilek biex inti jkollok tieħu d-doża propju meta hija indikata u meta hija suppost. Fuq l-approval tal-AstraZeneca, bħalma rajtu aħna għaddejjin bil-proċessi wkoll tal-approvals tal-liċenzjar ta' dawn it-tilqim. Malta nkunu qegħdin inġibu tilqim biss li jkun approvat mill-Aġenzija Ewropea mill-European Medicines Agency. U allura bħalma għamilna fil-Pfizer li stennenna li jkun hemm l-approval u għamilna wkoll l-istess fil-Moderna stennejna l-approval l-istess ukoll tal-AstraZeneca. L-AstraZeneca għadha kemm daħlet l-applikazzjoni u propju wkoll hija mistennija li l-European Medicines Agency f'lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar tkun qiegħda tagħti ir-risposta tagħha fuq dan. U allura hemmhekk huwa tkun aħbar tajba la darba mbagħad tiġi liċenzjata x'dak ifisser li aħna wkoll mbagħad ikun nistgħu nġibu iktar tilqim tal-AstraZeneca allura jkollna iktar tilqim available biex aħna nkun nistgħu nagħtu lill-pubbliku. Fuq il-varjant, palmetilkom kellna 3 diġà każijiet li kienu konfermati li kienu l-varjant li huwa simili tal-dak tal-Ingilterra, dawn kienu kollha relatati ma' persuni li 2 minnhom ġew mill-Ingilterra huma u waħda minnhom kienet persuna li kellha kuntatt ma' persuna li ġie mill-Ingilterra u kienu wkoll pożittiv u għandna każ ieħor li għadna qegħdin ninvestigawh. Good afternoon, Professor Gauci. Sam Loving, Malta. Professor Gauci, what is your position on the proposed COVID-19 vaccine passports? We know that Health Minister Chris Fern and MEP Roberta Metsola have both endorsed the proposal, but some fear that it could discriminate between people according to their health. Thank you. Mela, biex nispjegaw nqarżati li qed tispjega huwa kunċett importanti ħafna. Nafu li ħafna nies huma ħerqana biex isifru wkoll u allura aħna qegħdin naraw kif ukoll il-vaccination tista' wkoll taffettwa s-safar. Infatti, hemm żewġ diskussjonijiet għaddejjin fuq livelli ta' Unjoni Ewropea kemm min-naħa tal-airlines li għandhom diskussjonijiet għaddejjin min-naħa tagħhom, imma anke min-naħa ta' Unjoni Ewropea hemm id-diskussjonijiet għaddejjin. Aħna involuti wkoll fl-e-health network fejn propju aħna bejnietna qegħdin niddiskutu dan il-kunċett li inti jkollok vaccination certificate. Li inti persuna li jkun tlaqqam ikun jista' joħroġlu ċertifikat li hu jkun qiegħed propju jippreżenta dan iċ-ċertifikat meta hu jkun irrid isifer. Fatti bħalissa aħna qegħdin ukoll niddiskutu f'dan l-e-health network xi jkunu dawk id-dettalji li jkun hemm bżonn jinġabru biex propju inti tkun tista' toħroġ dan iċ-ċertifikat. Fakkarkom li aħna għandna database l-Electronic Patient Record System li propju hemmhekk kull min qed jitlaqqam qed jiddaħlu d-dettalji tiegħu f'dan il-reġistru biex propju aħna jkollna l-informazzjoni kollha meħtieġa għal dawn il-persuni. Barra minn hekk ukoll bħalissa qed nagħtu kard lil dawk in-nies li qegħdin nitlaqmu din il-kard hija importanti ma iktar reminder lil dawk in-nies biex minfakruhom meta propju hija tieni dowża. Dwar nofsinhar tajjeb Xerona Debonu minn Net News. Għall-4 ġimgħat konsekuttivi konna qed naraw żieda fil-każijiet, qed taraw li hemm bżonn jiddaħħlu miżuri ġodda. Mistoqsija oħrek ma jimpurtax rapporti qed jgħidu li l-varjant tal-Brażil huwa wieħed aktar b'saħħtu x'tikkummenta dwar dan u Malta għandna każi dwar każi ta' dan il-varjant. L-aħħar mistoqsija kemm tikkalkula li hawn nies bħalissa li jinsabu fi kwarantina. Grazzi. Mela, fuq il-situazzjoni bħalma kontu qegħdin taraw li dal-aħħar bħalma propju kien previst ukoll li jkollna hemm numru ta' każijiet. Huwa ċar li dawn il-każijiet żdiedu u bħal-medna għandek diversi raġuni li jistgħu jkunu qegħdin jiżdiedu dawn il-każijiet.
Wieħed minnhom huwa ċar li anke meta tħares lejn il-clusters li qed ikollna li propju dawn il-clusters qegħdin ikunu jagħtu kontribut qawwi liż-żieda ta' dawn il-każijiet. Niftakru wkoll li bħalma kien mistenni wkoll li meta inti jkollok il-temperatura li tinżel ikollok iktar kesħa bħal pajjiżi oħrajn fl-Ewropa rajna wkoll iż-żieda. Ġi bħalissa aħna qegħdin nagħmlu monitoraġġ tal-każijiet li qed ikollna ħalli naraw propju eżatti din iż-żieda jekk hiex propju minħabba il-każijiet li kien hemm propju fil-miliet allura mbagħad matul li għaddi żmien tibda tara li jonsu, ħalli aħna naraw jekk hemm bżonn li aħna nkunu qegħdin propju nżidu iktar miżuri. Niftakru wkoll li jekk inħarsu lejn l-ammonti ta' nies li għandna fl-isptar nafu li dawn il-numri ta' każijiet baqgħu stabbli. Aħna rridu nkunu żgur li jkollna biżejjed kura għal persuni. Inkomplu nagħmlu monitoraġġ tas-sitwazzjoni, jekk is-sitwazzjoni tirrekjedi li jkun hemm bżonn iktar miżuri bħalma minna dejjem nkunu qegħdin noħduha. Il-varjant tal-Brażil iva qegħdin naraw li dan il-varjant ukoll li qiegħed jaffettwa l-sitwazzjoni tal-COVID f'diversi postijiet. Sa issa mill-analiżi li għamilna aħna ma kellna l-ebda każi li huma relatati simili ma' dan il-virus tal-covariant tal-Brażil. U fuq kwarantina, mela, bħalissa mill-każijiet ta' kwarantina għandna it-total ta' każijiet huwa ta' 5,124 people in quarantine. Għarna f'senar tajjeb, Professor Gawci, Jessica Rena mit-Times of Malta. Professor, taħseb li għandhom jiddaħlu forsi restrizzjonijiet temporani għal żmien il-karnival biex forsi nipprevjenu t-tip ta' public gatherings li bdejna naraw bħalhom waqt l-ewwel tas-sena l-miliet. U t-tieni mistoqsija dwar il-konsulent Kenneth Grek. Tista' forsi tina iżjed informazzjoni dwar il-proġett li ħajkun qed jaħdem fuq u għandu x'jaqsam mal-madmirijiet tiegħu li kienet jaqdi fil-Public Health Team aw il-COVID Response Team? Grazzi. Jekk inħarsu naqra kif spjegajt il-każijiet li kellna fil-miliet u dawn il-pik li konna qegħdin naraw dawn iż-żmien, il-maġġor parti tagħhom kienu każijiet ta' nies li ltaqgħu jew fil-household tagħhom, jew inkella propju marru f'post, krew post u ltaqgħu hemmhekk. U allura hawnhekk qegħdin naraw li l-pubbliku hu min jeddu mar f'postijiet li huma magħluqin li huma postijiet personali tagħhom u hemmhekk kienu qegħdin jikkaġunaw dawn in-numru ta' clusters li tajjeb ngħidu li numru sostanzjali minnhom kien qed jkunu kaġun ta' dan il-pik li propju rajna. U allura l-appelli tagħna huma ċari ħafna li l-persuni għandhom ikunu responsabbli li propju dan li ġara fil-miliet m'għandux jerġa' jiġi fil-karnival għaliex hemmhekk nafu li n-nies għandhom ikunu responsabbli tagħhom infushom u ta' rabathom biex propju ma jagħmlux dawn it-tip ta' gatherings ħalli ma jkunx hemm konsegwenzi li jerġgħu jitilgħu dawn in-numri. Fuq kollega tiegħi Dr. Grek, aħna u simili bħali huma aħna tobba speċjalisti fis-saħħa pubblika, xogħolna huwa li naħdmu fuq kwalinkwa aspett tas-saħħa pubblika u propju anke ħajkun qed jaħdem għal ftit ġimgħat fuq il-Health System Strategy li hija strateġija importanti ħafna li hija importanti kemm għal Malta kif ukoll għal fondi wkoll li jkollna nġibu mill-Unjoni Ewropea u propju apparti minn xogħolna li aħna nkunu qegħdin naħdmu propju wkoll fuq strateġiji bħal dawn. Hi, Professor Gawci, good afternoon. Over the past weeks, we had recent incidents where staff nurses and hospitals said that the vaccination process was slower than originally planned. And this also came after MAM and MUMN said that the vaccination process could be faster. Do you agree with this? And if not, what is the reason why this is actually slower and not like MUMN and MAM said? Jekk inħarsu naqra lejn din il-graf bħalma qegħdin naraw, aħna l-antana huwa li aħna nlaqmu lill-pubbliku b'dak l-ammonti kollha li aħna nkunu qegħdin inġibu. U bħalma qegħdin taraw aħna issa wasalna fil-ħin li propju dak kollu li jiġina Monday, nkun nistgħu sa Monday ta' wara nkunu qegħdin inlaqmu. Però fil-bidu ma rridniex naġlu, sibna kollegi oħrajn, pajjiżi oħrajn li jkunu tilfu dożi li ma rridniex nagħmlu din li titlef dożi u ridna wkoll li
il-proċess isir kif suppost. U anka li aħna u għaddejjin nkunu qegħdin dejjem nitrenjaw in-nies biex huma jkunu qegħdin jagħmlu l-composition kif suppost, it-tilqim kif suppost, ħalli anka aħna nkunu qegħdin nibnu dik il-capacity li aħna jkollna bżonn għaliex iżjed ma jgħaddi żmien nafu li ħajkollna iktar vaccines available. Allura għalija li inti timxi bil-għaqal dan l-istrateġija li hija importanti ħafna huwa importanti. U bħalma rajtu dil-figura turi biċċar li aħna għajna nżidu n-numru ta' vaccines li qegħdin nagħtu propju kif kien diġà ppjanat mill-bidu. Prof. Gawci, good afternoon, Amy Borch minn Newsbook. 3 mistoqsijiet. Il-ġimgħa li għaddiet, id-deputat Prim Ministru Chris Fein waqt intervista li kellu qal li kien se jkun magħruf illi ħankunu nafu jekk iż-żieda fil-każijiet li kellna f'dawn l-aħħar ġimagħtejn ix dovuta għal-varjant. Pero sissat ma kellniex aġġornament dwar it-total ta' każi tal-COVID-19 ikux ġejjin mill-varjant f'Malta. L-ewwel semmejtilna li instabu għadna bil-każi li semmejtu ftit tal-ġimatilu b'3, ġifieri għadhom ma nstabux aktar sewwa tikkonferma dan. It-tieni mistoqsija dwar il-persuni li qed imutu f'San Vincenz de Paul u f'residenzi oħra qed isirilhom swab test bħalma jsir fl-isptar Mater Dei. U t-tielet mistoqsija, l-awtoritajiet tas-saħħa qed jgħidu lil persuni li jgħixu fl-istess dar ma dawk li jkunu pożittivi għal COVID-19 li mhumiex obbligati li jagħmlu swab test. Tikkonferma li qed tiġi adottata din il-proċedura u għaliex. Grazzi. Grazzi. Fatti bħalma spjegajt, aħna naqbdu random sample mill dawk il-każijiet li huma pożittivi. Aħna nipprioritizzaw ukoll li ma samples nagħmlu ħalli dawk is-samples li nittestjaw ikunu l-iktar li inti tista' forsi taqbad il-varjant tagħhom li fosthom ikunu dawk in-nies li ġejjin minn barra minn Malta. U s'issa kifet sibna dawk it-tliet każijiet li oriġinarjament konna ikkonfermajna wkoll u għandna każ ieħor li għadna qed nistennew ir-riżultati mill-laboratorju. Fuq persuni li jmutu bħal dejjem meta inti għandek persuna li tmut li inti tara li hija għandek il-konferma tagħha ta' raġuni għalfejn mietet din ma jkunx hemm għalfejn isirla test. Però mhux l-ewwel darba li kellna xi każijiet fejn kellna xi kwiri u persuni jmutu u mbagħad hemmhekk ikun indikat li inti anke tista' tagħmel it-test wara li persuna jkun imut. U dawk jekk jiġri hekk imbagħad ikunu qegħdin ukoll jiġu investigati bħall-oħrajn. Meta jkollna każ li huwa pożittiv, aħna naraw jekk il-persuna għandux jidħol l-isptar minħabba l-kondizzjoni medika, però jkun hemm ħafna li aħna nkunu qegħdin inħallhom joqogħdu d-dar. Hemmhekk fid-dar stess ukoll aħna nagħtu wkoll il-pariri tal dak il-persuna pożittiv kif jista' wkoll ma jkunx qrib tal-komplement tal-familja kemm jista' jkun biex ma jibqax jesponihom għal virus ukoll. U aħna wkoll nagħtu l-parir lil dawk il-persuni li jkunu qrib ta' dak il-persuna, speċjalment jekk huma jiżviluppaw xi sintomi biex huma proprju jagħmlu t-test ukoll. Ħalli hemmhekk jekk huma joħorġu pożittivi nkunu nistgħu nieħdu ħsiebhom. Din hija strateġija li daħalniha u Malta hemm pajjiżi oħrajn li huma jaraw li jekk inti għandek persuni li qegħdin fl-istess dar u jekk xi ħadd ħareġ bis-sintomi huma jagħmlu assumption li dan jista' jkun pożittiv u ma jqogħdux jagħmlu dan it-test. Però aħna noffru dan it-test propju biex inti tkun tista' tagħmel dat test konfermatorju. Importanti nifhmu li l-persuni li huma il-household contacts ta' persuna li huwa pożittiv dawn ħajkunu qegħdin ġewwa sakemm dak il-persuna mbagħad ikun recovered u jkun jista' joħroġ ukoll. Ġi mill-aspett ta' reduction ta' nies li jista' jferxu lil ħaddieħor dawn ikunu qegħdin propju f'kwarantina. Prof. Gawci, permetti li nsaqsik fuq il-tilqim sissa, rċevejna rapporti li kien hemm persuni li kellhom reazzjonijiet wara l-ewwel doża, x'inhi r-rakkomandazzjoni tiegħek qabel jingħataw it-tieni doża. It-tieni ħaġa dik kif semmejt li hemm madwar ftit aktar minn 5,000 persuna fi kwarantina, immilna ma nisimgħu kemm qed jinħarġu multi fil-konfront ta' persuni li jiksru r-regolamenti fosthom tal-kwarantina. It-tielet mistoqsija relatata ma' dak li qed naraw quddiem xi bereċ anzjani tal-fuq minn 90 sena jikjujaw fix-xita fil-maltemp u fil-kesħa
supposti nataw ħin fissa tilqim imma dawn l-anzjani vulnerabbli msiken qed ikollhom jistennew sa dalodu stess fix-xita u fil-maltemp u mingħajr ebda kenn. U l-aħħar mistoqsija hija dwar il-medja ta' kemm qed nirċievu. Semmejt li kull nhar ta' tnejn qed nirċievu ammont ta' tilqim, sissa kien hemm 3 darbiet, kemm irċevejna bħala medja? Fuq side effects, il-maġġor parti ta' side effects huma side effects minimi ħafna għal din it-tilqima li jkunu l-iktar ebbusija tal-id, ikun hemm xi nies li forsi jitlalhom ftit deni u inkella jħossuha majnin, però dawn huma side effects li huma minimi ħafna meta inti tqabbilhom ma' xi sta jtik propju din il-marda. U allura m'għandhomx għalfejn jinkwetaw persuni li jerġgħu propju mbagħad imorru għat-tieni doża. Meta nħarsu naqra lejn it-tilqima ukoll bħalma semmejt, importanti ħafna li aħna għadna attenti ħafna li meta batna l-appuntamenti aħna ħallejna ħin biżejjed li dak il-persuna jkun qed jingħata t-tilqima u nħalluh ukoll kwarta jistenna ħalli naraw ma jkunx hemm xi side effects dak il-ħin propju għas-safety tal-persuna. Ġifier minn hawn nista' nerġa' nappella lil kulħadd. Jien kont qiegħda fiċ-ċentri ta' saħħa il-ġimgħa u kien hemm nies li propju fid-9 dawk in-nies li kienu diġà l-appuntament ta' 11 fid-9 kienu diġà qegħdin hemmhekk. U infatti aħna tlabnihom kien hemm min iwassalhom bil-karozza mur stenna fil-karozza sakemm jasal il-ħin tiegħek. Niftakru li għadna fi żmien il-COVID, allura rridu nevitaw li nkunu qegħdin f'postijiet qrib ta' xulxin. Il-kjujiet jinqalgħu meta persuni ma jżommux il-ħin tal-appuntament tiegħu. Narġa' nappella biex ejja nżommu l-ħin li tajnikom għaliex dak huwa l-ħin propju tiegħek li aħna propju qegħdin intukom. Kien ħarsu tal-ammonti ta' vaccines li qegħdin jiġu, ftakru kif qed tajjeb inti li propju 26 ta' Diċembru ġew l-ewwel ajruplan bl-ewwel dożi u aħna qed ikollna dożi propju kull nhar ta' tnejn u allura sa Monday li għadda sa Monday 11 January aħna kellna 26,550 doses minn tal-Pfizer u kellna wkoll il-ħadd ġew xi dożi wkoll li huma minn tal-Moderna. Però l-maġġor parti tad-dożi li għandna huma tal-Pfizer u bħalissa li qegħdin nużaw kollha dawk in-numri li tajtkom huma kollha minn tal-Pfizer. Dwar karantina, aħna namlu l-inspections tagħna fuq nies li qegħdin f'kwarantina kemm dawk in-nies li huma qegħdin pożittivi kif ukoll dawk in-nies li nqabdu wkoll f'kwarantina minħabba kuntatt. U sa issa mill-bidunet kellna 46 ċitazzjonijiet fir-rigward ta' dan l-aspett. Nsellim lek Professur Gawci, semmejt li fost l-oħrajn sa nhar it-tnejn illi ġej ftit anqas minn 3% tal-popolazzjoni se tkun tlaqmet. Meta tara wkoll il-pjan li l-awtoritajiet tas-saħħa bdew jagħmlu qabel ma beda jasal il-vaċċin. Kif jikkumparaw dawn in-numri? Infatti, aħna meta nkun hemm dak id-diskussjonijiet anke fuq il-livell ta' Unjoni Ewropea nfakkarkom li dan qed jiġri kollu permezz ta' joint procurement fejn inti l-pajjiżi naqdu flimkien u l-Unjoni Ewropea tkun tista' tixtri on behalf tal-pajjiżi u mbagħad aħna nkun nistgħu nordnaw minn dak li għandna. U tajjeb ngħidu li konna nafu l-ammonti betwieħor kemm huma ġejjin, però wkoll li huwa tajjeb li qegħdin naraw li inti qed ikollok iktar tilqim li qed jiġi liċenzjat. U allura eżatt ma jkollok liċenzjar li jkun liċenzjar kif suppost, ġifieri l-European Medicines Agency qatt ma tieħu shortcuts biex tilliċenzja. Dawn xejjem jaraw l-istudji kollha u ikunu biss jagħtu dan il-licensing meta propju ikunu ċerti li huma jistgħu joħorġuha. U allura inti meta jkollok dan liċenzjar li jkun qiegħed iktar jimxi l qudiem, allura l-pjan li kellna aħna ta' kif jista' jkollok ir-rollout propju kun qiegħed dejjem jimxi l qudiem. U li għandek tajjeb ukoll li bl-investimenti li saru f'dawn il-kumpaniji u anka li inti għandek il-kumpaniji kollha huma qegħdin jibqgħu jagħmlu riċerka, hemmhekk ikun xi ħaġa aħbarijiet tajbin li inti iżda ma jkun hemm availability ta' vaccines, iżjed inti ħankun qegħdin nlaqmu lil poplu Malti iktar il qudiem. Il-kapaċità biex aħna nlaqmu hemmhekk, ġifier l-ammonti ta' vaccines li jiġu aħna noħorġuhom. Fakkarkom, jekk nħarsu naqra l-kapaċità tagħna biex nlaqmu, biżejjed ngħidu kemm konna laqqamna propju meta ħarġet il-vaccine tal-influenza. U l-istess aħna nodu attenti li nimxu propju mal-proċeduri, però kif jaslu l-vaccines hemmhekk ħajjoħorġu fuq il-poplu Malti ħalli aħna nlaqmukom l-ewwel doża
nsalvaw it-tieni doża merfuqa tkun għalikom ħalli meta jmissek it-tieni doża tkun qiegħda għalik ukoll. Naw, nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, dejjem infakkarkom. Dawk in-nies li rċivejtu l-ittra l-appuntament importanti żewġ affarijiet. Taċċettaw din l-appuntament li tajnikom, jekk għandkom xi diffikultajiet ċemplu 145 li huwa l-helpline ħalli nkun nistgħu niggwidawkom u ejjew fil-ħin. Ħalli hemm il-ħin li jkun dedikat għalikom u nevitaw li jkollna nies li jkunu qegħdin ikunu flimkien. Sa dan it-tant inkomplu nsegwu l-miżuri ta' mitigazzjoni li għandna, nżommu lil nfusna u l-dawk ta' madwarna sejf. Grazzi.